Il-lejla tajba segwaċi tal-programmi tal-Kamra Sportiva u ninsabu live għal puntata verdet finali. La ninsabu live, ġifieri nħeġġeġ lil kull wieħed u waħda minnkom hemm barra li qegħdin bi pjaċir isseguna sabiex tibagħtu il-kummenti tagħkom fuq is-suġġett tal-lejla. Verdet finali jfisser illi prattikament ħanitkellmu fuq il-kampjonat 2022-2023 li għadu kif jintem prattikament ftit tal-jimilu, staġun twil ħafna. U għaldaqstant mistednin miegħi għal-lejla prattikament għandi lil-YouTubers kollha. Għajra għal-wieħed nibda minn Kopajt Chris għal-Liverpool, il-famuż Clayton iċ-ċomba żammejt, u ħabib antik tiegħi Brady Buġejja li nafu li huwa supporter ta' Manchester United u nafu wkoll li jagħti titwila sew lejn il-kampjonati fil-futbol Malti. Għaldaqstant iddeċidejt li naqsam dan il-programm fit-tliet partijiet ewlenin u nibda bl-ewwel parti fejn fiha se nibda bil-YouTubers u hawnhekk minkejja Brady mhux YouTuber jekk jixtieq jgħid dwar Manchester United bil-qalb kollha wkoll meta jkun imissu huwa u nara ftit x'taħsbu dwar l-istaġun li għadu kif intemm għat-tim tagħkom u finalment ukoll nixtieq nisma' jekk laħaqx l-aspettattivi minnu. Nibdew minn hemmhekk. Forsi nibda minnek Clayton, peress li intom tilabu fl-istess kampjonat tat-tim favorit tiegħi, Juventus. Skużawni ma rridx jagħmel l-għandu. L-ewwel nett il-lejla tajba lil-bib tiegħi Milanisti u anke mhumiex illi qegħdin isegwu dan il-live. Mela, nibdew billi nitkellmu ftit dwar l-andament tal-kampjonat 2022-2023. Ninsabu fil-UEFA Champions League grazzi kif qal Mark għat-tim tiegħu. Grazzi għal penalizzazzjoni li Juventus ħadu minħabba daw il-plusvalenze għalkemm jidher li l-affarijiet ħajħdu xorta oħra ġejna. Jidher li l-punti mhumiex se jintmessu għalmenu dik sissa l-informazzjoni li għandna, però jidher ukoll li l-qorti għatata li fil-verità Juventus daw il-plusvalenza ħansejħilhom hekk. Mela, ħaniċċara nara. Il-prosekutur tal-Qorti ta' Turin talab lill-qorti sabiex twaqqa l-akkużi fil-konfront ta' Agnelli, Nedved, Cherubini u l-bella kumpanija li kien hemm għax huma din jaħsbu li mhux minnu li kien hemm il-falsifikazzjoni fil-dokumenti li juru l-bilanċ. Jiġifieri di issa ħadd kompli titfa' f'baħar imqalleb iktar lill-ġustizzja sportiva Taljana, però l-Juventus il-kastik tagħhom ħajqbad dak tal-10 punti mhux peress kien hemm il-patteġġjamento u jkolli ngħid l-opinjoni tiegħi qabel inħalli f'idejk Clayton, il-istess kif ġara fl-2006 li qatt ma ġie xejn konkret magħluq, ġejna minn ġdid insafru l-għajda. Inħalli f'idejk Clayton. Għandek raġun, jekk veru dan huwa l-każ allura daw il-punti ġew neħħija lilkom mod ġust. Alla folja nikwadanja minnhom jiena personali bit-tim tiegħi, però xorta ovvjament ngħid li b'mod inġust. Inkompli nitkellem fuq it-tim tal-Milan. Mela, l-istaġun fil-kampjonat, ħanitkellem fil-kampjonat. Fil-kampjonat kellna lobiet tajbin, bħal ngħidu aħna żewġ rebkiet kontra l-istess Juventus, rebħa kontra l-Inter, 4-0 kontra l-Napoli, dak kollha riżultati li għamilna aħna. 2-0 kontra l-Lazio, żewġ drojiet ma' Roma li fis-żewġ lobiet kellna nirkuhom, daw kollha mat-timiet il-kbar. Sewwa l-uniku telfa mistħoqqa kontra tim kbir kienet kontra l-Inter fit-2 out. Il-bqija l-ebda tal-logħba kien ħaqna nitilfu ma' timiet il-kbar. Biss mbagħad nibdew il-ġmiel ta' punti. Żewġ drojiet mal-Cremonese, tim li waqa'. Waħda telfa ta' 2-0 mal-Ispezja fejn irreġgħu labu li riedu bina ma nistax nifhem dat-tim x'jiġrilu jien kontra l-Ispezja, telfa kbira mhux bħala riżultat, bħala prestazzjoni kontra l-Udinese, kontra Fiorentina.
enormi ma' Sassuolo dak il-Jannar famuż Sir nerba b'xejn mal-Lazio. Dita b'xejn fis-Super Cup, u ħeb xejn mal-Inter kemm kien frar ma kien għadu għaddej dak iż-żmien. U ħeb xejn fejn letteralment l-Inter kellhom sessjoni ta' taħriġ ma niddejjax nammettija sfortunatament għax bħalma kulħadd jaf jiena bħala Milanist anti-Inter, però l-verità verità. 5-2 ma' Sassuolo, 2-2 ma' Roma li jiena kont preżenti għalihom ma nistax nifhem x'ġara f'dik il-famuża logħba il-Milan sal-85 minuta lanqas lajna xut imġiddem wieħed li wieħed lej il-lasta u letteralment f'4 minuti jienu Marti spiċċajna nħarsu lejn xulxin imbelħin ma nafux ġara minn dakinhar jiena ma nistax nifhem x'ġara. Jiena ma nistax nifhem x'ġara hemmhekk tlifna l-Koppa Italja, xejn żejt ukoll ittelfu fil-Koppa Italja, il-kampjonat tlifnieh letteralment. Koppa Italja u Super Cup. Kollox fit-3 ġimgħat. Ma nafx ġara. Fi frar reġgħina qisna rkuprajna, kellna rabħa sabiħa mal-Atalanta, 2-2, rabħa mal-Monza. Tajt li mal-Monza, saqsi l-Juventus u l-Inter kulħadd bata mal-Monza dis-sena. Kulħadd bata mal-Monza mbarraħna. Żgur għax ta' Berlusconi għalli jaħfillu, m'għandux jaqsam xejn, sewwa. Għax naf li paroli tan-nies, Berlusconi ċedilkom. Di mhix kwestjoni li ċedi. Di mhix kwestjoni li ċedi. Di kwestjoni li Berlusconi ovvjament għalli jaħfillu dejjem jibqa' jħobb il-Milan, Galljani jibqa' jħobb il-Milan, però mbagħad bir-rispett kollu daw xogħolhom irid jagħmlu. U l-plejers mhux se jgħidulhom isma' jekk tiskora kontra minna mhux ħażuhom. X'hekk nagħmlu tajt. Jekk niġu f'dan miktar ex-Interisti u ex-Juventini milli hemm ex-Milanisti mal-Monza. Ċekkjaw l-istatistika ġifieri u tgħiduli intom da x'tifhmu dak li qed ngħidien. Però mbagħad mill-bqija kien kampjonat li jiena ntih 6 bħala vot finali nagħti 6 ġifieri letteralment jgħaddi biżbrix sempliċement għax il-Juventus naqsu dak l-10 punti. Għax li kieku aħna speċjalna 5 post u aħna labu Europa League minn Champions tal-Italja. Importanti. Jekk imorru Champions League issa, sejdu semmejna anke Champions League. Champions League nagħti vot ta' 8. Vera, all right. Jiena ħobnu u bodni jiena ngħid il-verità. Meta labna mal-Jebes, inqlajna. Meta labna mal-Jebes u kienu fi żmien mhux ħażin, iċ-Chelsea, tawna 3. It-tnejn xejn ta' San Siro nħallu għax dik ovvjament kulħadd jaf li ta' Tomori, tkeċċija, bla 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 bla. Dik kienet kull logħba differenti. U għad nisallu ngħid li jekk ikun hemm referiju u nerġgħu nilagħbu Milan Chelsea nirbħulhom. Però dik hija l-verità. Mat-timiet li kellna nirbħu rbaħna. Salzburg, Dinamo Zagreb, Napoli, bir-rispett kollu lejn Napolitani, però jiena lija fl-4 logħbiet li labna man Napoli konna superjuri dejjem ma kienx hemm logħba waħda kien ħaqna nitilfu. Bir-rispett kollu lejn supporters Napolitani ħadu li ħaqhom naf li Marki jgħidha però hija l-verità, però minn 4 logħbiet ma kienx ħaqna nitilfu waħda. Meta ġejna mal-Inter huma kienu fl-aħjar żmien aħna konna erġajna bil-ħażin, però ma tistax titlef dak il-mod. U għad nisallum naf li qed impaxxi balla nies, però għad nisallum ma nistax nammetti li tlefna dak il-mod. Dak huwa l-istaġun tal-Milan għalija fuq il-Koppa Italja mhux se nitkellem din logħba waħda l labna u s-Super Cup melju passare alla prossima domanda. Klejtien, daħlu xi mistoqsijiet fosthom mingħand l-editur u mbagħad kien hemm anke xi kontroargumenti bejn l-editur Alan Attar u mbagħad Alan Attard fejn l-editur saqsa x'taħseb dwar il-fattur ta' Tataruzanu, ir-reserve goalkeeper, minħabba li kellkom tilagħbu ammont ta' żmien, ġifieri mingħajru, kemm affettwa f'Jannar u frar, u insomma Wayne imbagħad staqsa wkoll fuq Tonali aktar tard dika nitkellmu għax ħanippruvaw l-inqas nagħtu naqra sal-preview fuq tmiem l-istaġun. U minkejja li Alan qed jgħid li ta' mixxur il-veru kroll imbagħad wieġbu l-editur beda jsubej Jannar u frar. Tikkummenta dwar dan. Mela. Tataruzanu kelma waħda hemm għalih. Bir-rispett kollu leh, m'għandix rispett leh, però kelma waħda hemm għalih, ambaqru. Onestament, li kieku kellna gowler ieħor minn floku, anki issa l-ebda disrispett. Imma kien Henry Bonello jar minnu, dan goalkeeper li kull xut laqala fil-lasta għalajnieh. Lajna l-istatistika, guys, din hija statistika mhix qed nivvinta. 21 xut għalajna f'Jannar. 18 il-gow. Temnu għadi marru ċċekkjawa ta' Meruni. 18 il-gow minn 21 xut, 3 xuttijiet kull ma laqada f'xar. Kif niftakar nerġa' niġi żibel. Kontra l-Inter jidri laqahom. Dak fi frar, għalek qed isemmi għandna. Sorry. Ma importax, dik fi frar, ġifieri dik qasħan għadda. Però
Nerġa' mmur lura li kont qed ngħid. Iva, kien fattur enormi. L-inġiri ta' Majnjan tafatna lura bi kbir. Issa jidher li bisportiello s-sena d-dieħla almenu ħajkonna goalkeeper li jekk alla ħares qatt Majnjan jerġa' jweġġa' almenu jkollna replacement sura. Però iva, sostitut ta' Majnjan ma kenniex. Issa, ħasemmija ta' malaj peress li semmija Wayne, però ta' malaj. Rigward ta' Tonali, jekk nitkellem mill-line ta' supporter ngħid li Deluxe fuq li Deluxe fuq li Deluxe fuq li Deluxe. Jekk nitkellem mill-line ta' flus, ngħid li dal-plejer inxtara kollox issa ġifieri biżmilli għamel magħna bil-werenteru kollox, rajt allum 10 miljuni punt 5. U ħajjitneħħa għal 80 miljun. Jiġifieri 70 miljun plus valenza. Li 12 minnhom irdu marru għand il-Brescia, għal id-diskors ikun ċar, però 58 miljun fil-kaxxa tal-Milan li pretendi li jintefqu fi plejers oħrajn. Daqshekk nista' ngħid. Ma jidhirlix li kien hemm iktar Mark, irrispondejt il-kulħadd. Issa rispondejtni u mbagħad ħanżid kumment jien li ħalla Paul Buġeja fejn qal u hawnhekk qed ikompli jżid fuq xi persentijiet li rbaħtu lit-timijiet prattikament mortu tajb ma' timijiet il-kbar. Dik tfisser li tkun bagħti mill-kreattività biex issib il-gow, Iva. tkun tajjeb fil-counter attack għax ħaġa tal-iskantament issib iktar spazju ma' teams ta' statura. Ħafna drabi tiġri lil Liverpool. Dan mid-dera Paul Buġeja huwa supporter tal-Liverpool. Naqbel ma' Paul fil-verità għax din hija kwistjoni li min issa ngħid kreattività, però hija kwistjoni li meta t-timijiet kontrina jingħalqu u jmorru fil-kaxxa, aħna xejn, aħna letteralment dakinhar dak li tista' tgħidhom isma' il-logħba tagħkom. Għax aħna kif talqilna lil Leao u lil Teo u x-Xellu jekk jibqgħu mal-Milan, ngħid hekk. Talqilna x-Xelluk il-faxxa Xelluk hija l-Milan. Daqshekk ma bada xejn. U sa dan it-tant daħlet mistoqsija oħra, ċomba kif tispjega l-fatt li l-Milan baqgħu prattikament bl-istess tim tas-sena ta' qabel meta kontu Champions. Anzi għattu li d-dekketelar u ovvjament kif qed nieħadtu lik u dis-sena kellkom staġun fallimentari u spiċċajtu fil-5 post. Mela. U għal jista' jkun reġgħu ġamanjana ġdi minn ixkonxu ta' Le. Għalu però rkupra u la plaħħa l-logħba ma' Franza ġifieri Alright. Ejwa ksibna u fil-verità reġgħu ġa il-polpaccio. L-istess però ieħor. Imma le lab kollox orajt. Hemm ħafna fatturi, wieħed minnhom huwa il-merkato, il-transfer market li sar is-sena l-oħra. Li ġib bankina bħal Origi, diżastru. Issa ma Liverpool kien tajjeb, fil-fatt Chris niftakru jista' jitkellem mhux kien ikun anki l-intervent tiegħu, Chris kien qalli ħadtu kbir eċċettera. Origi ma Liverpool u Origi magħna u ma' kuġini tal-kuġini tal-kuġini ta' xulxin. Dekketelare sissa kien flop enormi, għandu 20 sena ġifieri intuħ iċ-ċans għax ma nafsa jiġri, però għadu żgħir. Rigward plejers oħrajn li fallew, hemm plejers bħal Adli, li Pioli ddeċida li ma jilagħbux, hemm plejers bħal Franks li Pioli ddeċida li ma jilagħbux, eċetera, eċetera. Però ovvjament it-transfer market kien baxx ħafna. Barra minn hekk hemm il-fattur Kessi. Kessi nħass fuq l-inħass. Il-Kessi kien magħna fis-sena tal-kampjonat u hemm supporters tal-Milan li qalu li ma kienx importanti Kessi, però naħseb li dis-sena intu ngħidna kemm kien importanti Kessi. U mingħajru bażikament il-Milan inbidlu b'mod totali. Mela, ħandur ftit fuq hekk Brady issa għax imbagħad wara nkun irrid mindur fuq Chris għal eventwalment nerġa' niġi għalik Brady. Naqa' kummenti tiegħek rigward l-istaġun ta' Manchester United. L-ewwel nett nirringrazzja lilek Marku lill-editur Antonello Abela tal-opportunità li tajtuni biex insemma l-opinjoni tiegħi llejla. U nifirħilkom tal-onur li ħadtu dal-istaġun tal-League Cup. Le, bħala staġun overall naħseb li jiena compared dejn l-istaġun ta' qabel kien overall kien sodisfaċenti ħafna. Oħrajn ta' xiex kien sodisfaċenti. One, il-United home Old Trafford kull ma tilfu l-ewwel logħba kienet ma' Brighton u mbagħad ovvjament ma tilfux logħba oħra. Anke meta ġew timijiet kbar bħal Manchester City, Liverpool u Arsenal kollha rbaħnilhom. Sewa dik kienet waħda mill-fatturi. It-tieni punt għal xiex il-United
inħoss li kellna staġun tajjeb, jien niftakar l-Antonello fis-sajf ngħid li jekk niġu mal-ewwel erba' u nilbħu mqar tazza li anke tista' tkun ġifieri l-League Cup, jiena bħala parti tal-United naħseb li nkun sodisfatt. U hekk ġara, ġifieri il-United irnexxielhom ovvjament fil-bidu kien hemm biex niftehmu daqsxejn reġa' kien hemm it-terremot, kienet hemm it-terremot tal-istaġun 2021-22, però naħseb li Ten Hag għamel biċċa xogħol tajba li plejer bħal Ronaldo naħseb jiena uridu bħala squad player ma Ronaldo ma aċċettax allura kellu jpoġġi bil-qiegħda u d-deċiżjoni ovvjament li l-kapten tat-tim Harry Maguire ma jkunx titolari fl-ewwel 11 ta' Manchester United u barra minn hekk anke alright kien hemm players li ħansemmi żewġ players li forsi United nefqu daqsxejn żejjed għalihom qed nirreferi għal Casemiro u Anthony li kulħadd beda jgħid United ħallsu iktar mill-valur propju tagħhom. Naħseb overall it-transfer market tal-United kien wieħed tajjeb għax il-players kollha li ġab miegħu Ten Hag fis-sajf b'xi mod jew ieħor taw il-kontribut tagħhom. Overall dan is-season naħseb li kieku jkolli intih marka ntih 7 minn 10. Ġanejt, però u barra minn hekk il-United minn 38 partita bħala punti ġibna 75 li ġeneralment fi żmien meta kien hemm coach Alex Ferguson konna niġu t-tieni post u saħan sitran kap dawk l-ammont ta' punti niġġieldu għall-kampjonat. Sfortunatament dawn l-10 snin il-livell fil-kampjonat Ingliż wara ħafna anka l-lum rajt l-aħbar ta' Tonali li ħajnbih għaċ-ċifra ta' 80 miljun euro naħseb li jiena għal-United jiena naħseb li ma tantx niżlet tajjeb u għax ovvjament qed naraw tim ieħor li ħajkun kompetitur tajjeb ħafna u issa anke nistenna reazzjoni mit-tim ta' Liverpool li naħseb ukoll li kien eżatt xi spiċċa season kellhom bżonn plejer fil-midfield kien priorità u naħseb wieħed mill-plejers li kellu bżonn jiċċaqlaq u li kien hemm l-aħjar wieħed disponibbli fil-merkato ħadu huma qed nirreferi għall-Arġentin McAllister. U ħaġa oħra qabel dan u intemm l-opinjoni tiegħi illi tbeżżani wkoll jiena illi ġibna dawn l-ammont ta' punti, però il-gap bejn il-United li qegħdin fit-tielet post għal Manchester City li qegħdin fl-ewwel post għadu kbir, ġifieri dik daqsxejn inkwetanti biex naraw li l-United jerġgħu jisfidaw għall-kampjonat. Niftakar 5 snin ilu Mourinho kien jgħid meta l-United ġiet li kienu ġab fil-staġun 2018 kienu ġabu 82 punt u kien jgħid li t-tim tal-United sawwek jista' jasal, ħafna mis-supporters ovvjament ma qablux. Għax ovvjament l-istess kien hemm il-gap bejn United u City kien kbir, ġifieri jiena ma rridx inkun pessimist, però minkejja l-progress li sar fit-tim tal-United naħseb li għadna daqsxejn il-bogħod jiena biex nerġgħu nirbħu l-kampjonat daqshekk malajr. Naħseb li dik kienet l-opinjoni tiegħi, però nerġa' ngħid overall staġun kien ħafna għalija kien ħafna sodisfaċenti. Mela Brady, għandi mistoqsija minn supporter propja ta' Chelsea da, jiġifieri, fejn qed jgħid taħseb li l-United in ġenerali kellhom staġun aħjar minn Arsenal? Aħjar minn Arsenal. Ma ngħidx jiena, ifhem l-unika ħaġa li U dan is-supporter huwa Hayden Brinkat, by the way. Nsellimlu. Domanda tajba ħafna. Ma ħanejt li Arsenal kienu aħjar minn United għal fatt li aħna nerġa' ngħid Arsenal ġabu 9 punti iktar minna jekk minn is-sejers ġabu 84 punt ġifieri l-istess hemm distakk ta' punti bejn it-tielet u t-tieni. Biss però United li marru aħjar minn Arsenal u mbagħad għax ovvjament Arsenal il-coach għaw Mikel Arteta ġiġa kien qed jibni t-tim, ġidan huwa t-tielet staġun li qed jibni t-tim ta' Arsenal u supposta kellu ikun l-istaġun fejn Arsenal kellhom jirbħu xi ħaġa u spiċċaw
ma rebħu xejn, ġifieri fuq dak l-aspett u United reġgħu huwa tim li qed jinbena mill-ġdid, ġifieri fuq dak l-aspett naħseb li United marna ħjar minn Arsenal, però overall naħseb nerġa' ngħid li hemm distak ta' punti mhux ħażin fil-lig bejn United u l-Arsenal. Naħseb ukoll ngħid li l-Arsenal nazzarta ngħid li kellhom staġun aħjar mill-United fuq dik. U kon ħan saqsik jien ġiex mistoqsijiet, waħda fuq il-goalkeeper. Ekkux iskom go u wieħed fuq anka il-karattru ta' Casemiro. Darba jekk mhux darbtejt kaċċa żgur, segwentament kollok il-lok nieqes. Mela ħanibda fuq qabel ngħaddi għal kopajt. Mela il-Milan għandhom il-United għal-Milan, imma ovvjament nemmen li Manjan bħala gowler illum il-ġurnata waħjar minn De Gea, tkun onest. Naħseb li il-United ma kellhomx l-isbal tal-United kien jiena nerġa' ngħid il-De Gea nixtiequ jibqem, però nixtieq li jkun hemm competition bħal m'għandhom pereżempju jekk Juventus sara nġib eżempju bikom Mark kellkom ħafna biex niftehmu difetti fl-iskwadra f'kull dipartiment, naħseb id-dipartiment tal-goalkeepers nisbeħ għax jiena lija reserve goaler mill-first. Jiena dik nixtieq. Jiena De Gea meta kellu riserva lil Romero kien juri l-aħjar logħba għax ovvjament Romero kien il-goalkeeper titolari tal-Arġentina dak iż-żmien. U naħseb li United iridu jafsu fuq għax jiena nixtieq li sal-aħħar ta' dan ix-xahar il-United almenu jkun hemm agreement kemm ma' goalkeeper. Jien joġobni ħafna pereżempju l-goalkeeper Spanjol ta' Brentford, Raja, li dawet jitolbu 40 miljun sterlina u li wkoll jalqu ma' attakkant, ġifieri attakkant ta' ċertu stoffa. Orajt jiena nixtieq bħala parti tal-futbol li nġibu l-Osimhen, imma Osimhen hemm ħafna affarijiet. 100 miljun qed jitolbu Napoli. Appart il-miljoni anka biex tiddilja magħhom l-istess storja bħal Harry Kane biex tiddilja ma' Levi li huwa bniedem diffiċli ħafna. Ovvjament naħseb li f'dan każ immur għal Højlund. Issa rigward l-ixxu ta' Casemiro, fimni da l-żewġ keċċijiet sarfu għal Sebalobit, ġifieri Sebalobit da ma setax jilgħab. Però issa naraw jekk dawn l-affarijiet hux ħajsiru fit-tieni staġun tiegħu għax da ovvjament kif dak kien ġej mill-kampjonat Spanjol għal-kampjonat Ingliż, ġirik seta forsi kien hemm daqsxejn seta dik kienet perjodu ta' adattament. Eżatt ir-raġuni għal xiex forsi Casemiro kien hemm daw it-tkeċċijiet. Però l-istess il-United ukoll jekk iridu semmejt il-Casemiro m'għandniex sostitut tiegħu ġifieri denju, l-istess iridu jafsu wkoll jekk iridu jiċċalenġjaw. Mela, ħanala il-kummenti dwar Manchester United, kumment li ħalla l-editur, min qed jikteb dwar il-Milan ħan nitkellem iktar tard biex ma nisvijawx is-suġġett. L-editur Antonello qed jgħid nemmen bisħieħ li il-protagonista ewlieni ta' Manchester United għal din is-sena kalċistika li għadha kif intemment kien Erik ten Hag. Il-mod kif qaċċat li Ronaldo jibqa' wieħed memorabbli u naqbel miegħu u nemmen li jekk iħalluh jaħdem ir-Red Devils mhux se jdumu ma jduqu iżjed suċċessi. Sa dik nistennew u naraw. Ħandur ftit lejk, Chris. Lilek apparti rrid insaqsik dwar l-andament tal-istaġun u l-aspettattivi, nixtieq għandi mistoqsija oħra għalik. Ftit tal-ġranet ilu Awmata kien hawn it-tim nazzjonali Ingliż u fosthom kien hawn ħadd ħlif il-plejer tagħkom Trent Alexander-Arnold illi ġie trasferit minn difensur lemini għal midfielder ċentrali. Ġifieri apparti li titkellem ftit il-Liverpool kan nixtieq nisma' għall-kummenti tiegħek dwar dan il-plejer partikolari. Mela, lejla tajba l-segwaċi tal-Kamra Sportiva u fosthom l-supporters tal-Liverpool qed jarawna, ħatta lija Mark ta' metlix prosa tat-tazza li rbaħna x'aħna rbaħna tazza wkoll. Irbaħtu? ċeriti. Mela nawguralkom. Bħala onur ikbar mill-lejkap. Ifim li kitġildu bejnietkom. Jekk kejjilhom edhom dej xulxin. Kejjhom dej xulxin. Skużani, li qed ngħid ma doffi. Ċajta naqgħod ma Brady jiena.
Xkont se ngħidlek iwa rajna transition ta' Trent kienet qed tiġi introdotta wkoll fl-iskwadra tal-Liverpool fl-aħħar minn lobby bejn l-aħħar minn lobby għaxar lobby tal-istaġun. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li beda jintroduċiha Jurgen Klopp u rajna li meta Trent Alexander-Arnold lab dik il-logħba nista' ngħidu li kienet ħalli l-frott tiegħu fil-ground. Jiġifieri bħala assist kif rajna meta ta' assist Saka l-aħħar logħba tal-Ingliżi kontra North Macedonia u huma dak it-tip ta' passes li jagħti wkoll mal-Liverpool u kif ukoll ix-xuttijiet li jagħti minn barra l-kaxxa meta lab kontra Malta u qed insemmi nazzjonata kontra Malta. U ta' teddida għat-timijiet avversarji jkun qed jilgħab kontrihom u naħseb li l-Trent ħanaraw aktar ukoll l-istaġun li jmiss u nisperaw li naraw dik il-pożizzjoni fejn Trent Alexander-Arnold ħajkun qed jilgħab fin-nofs flimkien ma' McAllister kif qal semma aktar bejtek l-qudiem huwa l-uniku plejer li ħadna s'issa u naħseb li ħadna business tajjeb ħafna bih, ġifri fej 35 million għal McAllister fej kien hemm skwadri oħra tisegwuh fosthom il-United, Arsenal u City. Ġifieri naħseb li għamilna reinforce tajjeb għall-iskwadra tagħna, però xorta nibqa' ngħid li Liverpool hemm maħni skwadra bħal United li huma l-iktar skwadra li jonfqu tista' tgħid. Kull summer transfer market għalkemm dal-summer transfer market fl-Ingilterra għadu ma rrankax, huma waħda mill-iktar skwadri li jonfqu. Aħna sfortunatament il-Liverpool huma għandhom owners Amerikani naqammilin aktar minn tal-United u joqogħdu lura hemm ħafna biex jixru players, però tissemmu ċertu targets li forsi ikunu mal-Liverpool fil-viċin fosthom qed jissemma right back dik qed tittini x'nifhem li Trent Alexander-Arnold ħajkun qed jilgħab f'nofs il-ground kif ukoll qed jissemmew żewġ players oħra li llejla jilagħbu mal-Franza Under 21 fosthom Kefre Thuram u Marcus Thuram u Kone tal-Bayern Mönchengladbach li huwa wieħed mill-players favoriti. Għawaqfek minuta jekk jogħġbok qed issemmi dil-logħba. L-Italja dom kif kisbu il-gow ta' draw, nirringrazzja anke l-ħabib tiegħi Josef Camilleri li għafżana li ġabu draw, il-gow ġie skurjat minn Pellegri, apparentament kien hemm xi assist kemm mhux nara ta' Tonali. Tista' tkompli, skużani interrompejtek. Kont qed nisemmi l-Manu Kone huwa plejer ieħor segwit mill-Liverpool u jilgħab mal-Bayern Mönchengladbach waħda mir-raġunijiet li tiġi segwit għal fatt li aħna ħadna direttur Ġermaniż għal dawn l-3 xhur li s'issa għal 3 xhur biss jidher li ħajkunu ħadni l-Sporting Director Schmatke u qed josserva ħafna il-lig Ġermaniż. Kif morna l-Liverpool bħala staġun? Ma morniex xiwaw, ġejna l-ħames, kif qed jagħmilna Brady u m'hemmx tagħmel, nista' ngħid l-istaġun tagħna nista' ngħid li għal iċ-ċomba nirrepetih fuq il-Liverpool. Meta rridu nilagħbu ma' timijiet kbar, ġibna riżultati tajbin, meta ridna nerbħu l-logħb kontra timijiet kbar, erbaħnihom bla problemi ta' xejn. Anzi, vera konna komdi biex nerbħuhom dawk il-logħb, però kien hemm dawk it-timijiet, f'eżempju, iċ-ċomba semma l-Ispezja u semma xi timijiet oħra. Aħna l-Liverpool kellna il-Nottingham Forest, kellna il-Leeds United, Il-Bournemouth minna li għalek kulkom xinu. kellna l-Bournemouth li hija ħaġa dik iftakara Brady, dik kienet jistennija dik il-logħba x'aħna wara rebaħnilhom sabba b'xejn, kienet jistenna li l-Bournemouth jirbħulna wieħed b'xejn. Fim allura iwa kellna l-Bournemouth wara każa wara li tim li rbaħnu jidlu 9 b'xejn il-Bournemouth u bagħad imorru ġodda darhom u tlifna. Wara li rbaħnilkom aħna, għax dik konna rbaħnilkom aħna tuhom fuq Trafford u bagħad tajtuhom 9. Baċrat bil-kontra. Bil-kontra, ekku, ġifieri għalla għakat għaw Clinton Vella għallek fl-axħar ħatna għakolur. Għax Mela, l-Ewager tal-United għabjat karti. U hemm kummenti ieħor, ġifieri minant leġendarju żomma Liverpool, Chance Wenfield li selli għalikom u ovvjament għal You Never Walk Alone. Mhux qiegħed hawnhekk, imma wassaċċant l-editur. Aħna l-Liverpool ukoll morna lura, forsi xkonna traskurati li ma għamminniex ir-reinforzi fejn kellna bżonn mal-ewwel, ġifieri aħna Liverpool kellna ħafna injuries ukoll u fil-fatt meta rajna li t-tim reġa' ngħaqad konna tinġibu riżultati aħjar, forsi kien tard wisq. Fuq kont ħansaqsik anticipajtni. Għax kont se jkun bax ġara f'daqqa waħda, jiskom fl-aħħar battu. Għax aħna żgħat kellna l-injuries, wara li kellna l-injuries u mbagħad it-tim reġa' beda jingħaqad, reġa' bdew deħlin il-players
reġa' daħal Diogo Jota, rajna l-saħħa li għandu Diogo Jota bħala striker, reġa' daħal Luis Diaz, Darwin Nunes beda joqgħod, Cody Gakpo reġa' beda joqgħod, jiġifieri fis-sens Darwin Nunes ġie mill-lig fejn kellu problema bil-language barrier meta ġie mal-Liverpool. Darwin Nunes kien plejer li jekk tmur fuq TikTok u fuq YouTube u fuq is-social media kollha kienu ħajġibulek l-iżbalji tiegħu. Però x-xogħol bes li jagħmel u jaħdem fejn anke jagħmel ċertu assist u jagħti dik il-grinta kollha fil-logħba ma jġibuhomx ġifieri Darwin Nunes għalija huwa wieħed minn dawk il-players li nemmen li l-istaġun li ġej ħanarawh jisplodi u li għandna forsi tajjeb il-Liverpool ħajkonna dawk il-5 players fuq quddiem li ħajatu kompetizzjoni xulxin. Qudiem, sorry ħaninter fuq quddiem għandkom ġifieri vera neħħejtu l-Mane Firmino ma għandkom 4 players. Intom għaw il-midfield u li tidu l-midfield u forsi naħseb anke fuq wara ikolkom dak il-players li jirreplace jaw. Għax wara għandkom players ta' kalibru, ma meta dejjem eżempju meta jkollok xil-Konate jew il-Van Dijk il-livell jonqos. Però mbagħad quddiem kif qed ngħidu għax bħal Luis Diaz is-sena l-oħra jiena kien impressjonali, ġifieri, u mbagħad is-sena ma tantx ma tidher ftit li xejn. Ġewwa ta' kemm ilu mal-Liverpool kallu l-injuries. U semmejt inti Nunes jiena għalhekk hija biċċa xogħol b'sal Ten Hag u għal-United għax issa daw ħajoqogħdu l-istaġun li ġej. Ġifieri inti għandek is-City ovvjament qegħdin livella lihom. U mbagħad għandek l-Arsenal issa l-orma stabilixxew ruħhom ma ta' fuq Newcastle wara season mit-takeover daħlu Champions League mill-ewwel u l-istess il-Liverpool ma tistax kif qed ngħidu għal xran nagħmlu lejn l-aħħar plas li issa jibbildjaw fuq li ħallew dan is-season, ġifieri ħadd tkun ibsa għall-United. Ma tix tkun negattiv imma ħadd tkun ibsa ġifieri. Ħadd tkun ibsa. Mela, kumment lilek Chris. Jekk tagħkom għammil dal-kumment minn tal-għana t-tart, jekk tagħkom għammil ta' Liverpool tagħna x'inhu siebi kardinali Nunes 100 miljun euro, Gakpo madwar 80 miljun euro, McAllister, Luis Diaz u Tabib. Gakpo 35 miljon, McAllister 35 miljon, Luis Diaz meta ħadnieh konna ħadnieh 60 miljun, għala ma min iżhom. Mal-Milan għandi nifhem jien, la semma l-kardinali. Das kemm kien hemm staġuni fil-passat fejn fuq aktar mill-Liverpool il-Milan meta kienu fl-aqwa tagħhom. Ma aħna ġibna il-Darwin Nunes wara li konna neħħejna ċertu players u kien telaq Mane, ġifieri naqset il-paga ta' Mane, ġifieri dak tagħmel effett u nemmen għalhekk li ħajżidu players fin-nofs il-Liverpool, max deħħew 4 players fin-nofs, ġifieri dak irdu jġiru players żgur imqarb bit-tnejn oħra flimkien ma' McAllister. Semma Brady player importanti li għalija kien ħafna importanti fl-istaġun tagħna fid-difiża fejn qabel forsi konna nsemmu l-Virgil van Dijk, Ibrahim Konate kellu blata wara saħħtu fast kien weġġa Virgil van Dijk m'għandniex dik is-saħħa ta' difensuri fejn jilagħbu fuq wara u issa ħajbda is-sinjali qed juru li ħanibdew nilagħbu bit-tlieta fuq wara, irid jixxu wkoll fuq wara ġifieri dun għax ħajġri ġifieri l-istaġun huwa twil u nemmen lil Liverpool u l-United jekk ikunu għal full potential tagħhom mhux ħajkollhom l-Arsenal mhux ħajkollhom staġun ħafif daqshekk bħalma forsi kellhom din l-istaġun. L-istaġun l-Arsenal kienu għamlu żmien fuq quddiem, okej baqgħu jiġġieldu sal-aħħar forsi ftit tal-istaġun, ma baqgħux jiġġieldu sal-aħħar logħba forsi bħalma għamlet l-iskwadra tal-Liverpool kontra City u jitilfu l-lig punt għal żewġ staġuni ġifieri wieħed jara il-Liverpool ikunu qegħdin kif suppost u l-United ikunu għadin kif suppost wara kollox il-United għandhom skwadra tajba wkoll ġifieri u l-players minn dejjem hemm kienu anke meta kien hemm fi żmien Old Solskjaer kienu ġew it-tieni. Players kellhom. Ġifieri tim kellhom dejjem. Dak is-season tajjeb mortu ġejtu t-tieni. Mbagħad tittelaq pereżempju konna nilagħbu tilab ma' away ma tlifniex logħba dik kien il-fatt tas-support naħseb li jiena affett għax away ma tlifniex logħba hemmhekk. Però mbagħad titgħid kollox konna morru nilagħbu għal logħba pereżempju tim ikollu 3 players validi bil-Covid, ġifieri u l-Liverpool kienet minnhom anke kontu l-istess dak is-season l-istess meta mbagħad jitlulkom il-players mill-Covid lejn l-aħħar kontu jgħidil li spiċċajtu t-tielet jew ir-raba' ġifieri filli kontu barra mill-Champions League. U mbagħad spiċċajtu tħaltu. Ma dan fimni. Mela.
Nieqfu momentarjament għall-ewwel waqfa ta' reklami. Wara reklami Brady ħanibda bik biex nitkellem ftit fuq il-futbol Malti. Mela, nibdew din it-tieni parti tal-programm li ninsabu live u mhux ġejt inkompli nħeġġiġkom u skużawni jekk m'iniex qed nilaħaq mal-ammont esorbitanti ta' messaġġi illejla, però nipprova nieħu l-iktar saljenti, però serħu raskom illi ħanaqsamu manka ma' l-mistednin tagħna. Brady, ħanibda qabel futbol Malti, għax wara kollox dak kien l-iskop jien li studentek kif kien mistenni ħamru Spartans ġew kurunati Champions. Biss però kien hemm xi tim jew teams issorprendewk fit-tajjeb u anke fil-ħażin. Mela rigward il-Kampjonat Premier, naħseb jiena meta l-għada li ħibsit ċelebraw Amrum, orajt għajd li inti mhux taf inti tisma' u Malta kulħadd jaf il-xulxin, Amrum diġà kellhom kienu rilaxxaw il-barranin u kienu diġà kellhom nukleo ta' barranin li ma kinux labu f'pajjiżna ta' livell għali. Plus il-Maltin, plus li kienu diġà ftehmu ma' Ryan Kamenzuli ma' Florjana li f'dak is-season sena l-oħra kellu kien wieħed mill-aħjar players u kol ftehmu biex Matthew Gullajmir kien jerġa' għax kien mislu lil Siena jidilli fl-Italja. Konfermali. Jilab l-istaġun, jibda mill-bidu l-istaġun ma' Ħamrun, barra minn hekk Ħamrun wara 30 sena kienu ħajkompetu fil-kompetizzjoni Ewropea, ġifieri ovvjament kienu ikkalgati tajjeb biex ġifieri preparati tajjeb ġifieri l-ewwel biex jagħmlu ħoss fl-Ewropa kif għamlu kif verament kienu viċin jitlu fil-grupp tal-conference u mbagħad ovvjament komplew dan fil-kampjonat ġifieri kienet mistennija li Ħamrun avolja ma kienux iċ-champions imma li ħajrbu il-kampjonat huma. Ovvjament forsi ma kienx ħadd ma stenna li ħajkun hemm id-distak ta' 16 punt bejnhom u t-tim Birkirkara, imma ovvjament kienet mistennija li Liverpool League. Però tim li impressjonani fil-pożittiv kien Birkirkara. Birkirkara nafu li meta t-tlet logħbiet li labu magħhom Ħamrun daw ma skuljawlhomx ballum, ġew darbtejn draw ta' xejn b'xejn u mbagħad fit-trofi rebħuna web b'xejn. U Birkirkara daw fil-friendlies ma rebħux logħba, kellhom taqlib enormi ġieli daw letteralment bidlu ħafna mill-barranin tagħhom, ġabu lil Tedesco bħala coach, darba lil Tedesco Birkirkara ħalluh jaħdem ġifieri kif xtaqu ġab il-ċertu players li kienu ġa miegħu u barra minn hekk bl-istaff tekniku tiegħu u naħseb jiena li Birkirkara naħseb jien fil-fema tiegħi kien naħseb
kolli nara xaġa pożittiva mill-kampjonat lokali kienu bil-Kirkara fil-fema tiegħi. Bħala delużjoni fimni kontra qalbi naħseb jien kienu Hibernians għax jiena tippretendi wara li jirbaħ il-kampjonat għalmenu jikkwalifika fl-Ewropa kif ukoll Floriana. Floriana kienu ġew it-tieni post u rebħu l-FA Cup u għarrajt kienu neħew żewġ plejers fundamentali ġieli Ryan Kamezzur li diġà semmejtu kif ukoll il-Brendan Piper li marma Valletta. Però il-barranin il-barranin għenu biex jitfu trofi kienu kollha baqgħu hemmhekk. U kol għamlu xi akkwisti żgħar Maltin kien hemm jidilli Maltpjata James Piteri u Manzajris Carlo Zammit Olardelli. Ekku. Ġieli xorta nistenna li Floriana kont nistennihom li ħajkunu ma tafu. Ġieli naħseb dawk kienu l-ikbar naħseb diżappunti għax ovvjament fejn tidħol delegazzjoni mill-ewwel ċara li Pjetà kienet tkun jibsa lihom biex jisalvaw. U l-istess għal Żebbuġ kif ukoll anke Santa Lucia l-insejġ dak kienu waqgħu kienu ġabdew jippreparaw l-iskwadra tagħhom għal fest kienu rilaxxaw diġà xi plejers li kienu magħhom fil-Premier u mbagħad ovvjament dawn iridu jerġgħu jibdew from scratch, ġifieri il-battalja relegation. U l-relegation kienu bejmetu ieħor ma nafux ħajġri. Għansemmi tim ieħor ukoll li ġie promoss mill-Challenge League qed nirreferi għal Marsa Xlok li wkoll kellhom staġun pożittiv li dawn waslu final tal-FA Trophy u kif ukoll salvaw Tranquilli. Però xorta nibqa' ngħid li naħseb l-iktar tim pożittiv kien l-ewwel bil-Kirkara naħseb warahom Balzan u mbagħad naħseb Marsa Xlok fit-tielet post. Bħala timijiet pożittiv, ovvjament tal-Ħamrun qed neskludi l-Ħamrun, ġifieri għax ovvjament kull Ħamrun kulħadd kien jaf x'ħajġri, ma dawk it-tliet timijiet naħseb inħossni speċjalment bil-Kirkara u Balzan kellhom staġun tajjeb ħafna. Mela, hawn kumment ta' David Azzopardi li qal bit-tajjeb u bil-ħażin naxxalla jinsura fil-Premier. Nafu naxxar li la kellhom gazin, la kellhom ground u għamlu leġubijiet dan it-tim. U nawguralhom fir-ritorn lura fil-Premier ħajritorna d-derbi tan-Nord kontra l-Mosta li nafu intom naxxarin. Semmejn il-Mosta, skużani nsejthom il-Mosta, ma Mosta wkoll kellhom staġun tajjeb pożittiv ukoll, però Mosta ovvjament fil-Mosta ma semmejthomx ukoll għax issa Mosta ormai huma tim stabbilit fil-Premier, ġifieri dejjem nara ħisu mat-top half tal-klassifika dal-aħħar jisu tliet staġun kellu kwalifikazzjoni jidilli riċentement ukoll fl-Ewropa Mosta fl-2020. Ġerek jisni ma semmejthomx il-Mosta jiena. Brejdi ma nafx qabel indur fuq il-mistidna l-ora. Tgħaddi xi kummenti dwar il-Challenge League, il-famuż l-Old Division l-Antika u National League. Stenna xi sorpriża minn dawk li telgħu jew forsi stenna xi ħaġa jagħmel xi tim oħrajn, dawk prattikament. Le, Challenge li kellek l-istess storja ġiri minn ħajrku. Għandna ħadd kien jaf li l-islima kienu armati biex jitilgħu jerġgħu lura fil-Premier. Naxxar, all right, vera s-sena ta' qabel ma kinux għal ftit ma telgħux kienu vera viċin li jitilgħu ma telgħux fl-aħħar u samlu l-pass dis-sena ma considering li il-problemi li hemm amministrattivi għalija naħseb li naxxar heads off ġifieri. U mbagħad li ddeludew għax kien hemm timijiet li forsi mbagħad kien hemm ukoll ħansemmihom li ġew ma ta' fuq Żurrieq pereżempju stennejt li ħajkunu jiġġieldu għal-relegation li spiċċaw jidilli mal-ewwel sitta Żurrieq. Avolja ma kienux fit-taqtija tal-promotion. U naħseb jiena fejn jidħol relegazzjoni naħseb li forsi stennejt aħjar jella xejn mill-Birgu, stennejt forsi setaw anke jsalvaw. Tajjeb considering l-esperjenza tagħhom. Mela, Challenge, sorry, inti la Michellik ma semmejtux
għadna ma t-tkellim, semmejtu li l-Amiċer League. Ma semmejx, ma tkellimx. Qabel titkellem fuq l-Amiċer League, ħana din kumment li tal-hawnhekk. Paul Buġej għal-Ħamrun kien nassaġun tal-bliħ, jidher li supporter tal-Ħamrun, telfa waħda fil-lig u għalu disa goals biss u s-sena l-oħra wastu viċin il-gruppi u għalu tim bħal Leveski, Sofija li mhux ċajta. Li kif Leveski mhux l-sena ta' qabel kienu fil-gruppi juri s-saħħa kellu tim. Fit-trofi hija kaptaj li naqbel miegħu, fit-trofi kollox jista' jiġri jew kwalunkwe knockout. Skurjaw kmieni Tedesco faħħal Tedesco l coach bravo defendu tajjeb bil-Kirkara u l-Laku tejn ukoll ħabba ballu fuq linja fimni. Dana f'kwalunkwe logħba il-Lak tejn. Ma nafx tgħaddi xi kemmtejn fuq l-Amateur League. Mela fuq ċomba. Le, fuq l-Amiċer League naħseb jiena l-unika qara li kieku ma tarawx Zabbar naħseb li tkun disfatta kbira għax għall-investiment li jagħmlu. Għax imbagħad dik l-inġustizzja tiegħu jiena l-Amiċer League kont naqbel li jsir bħala mod amministrattiv għal dawn it-timiet iżżar naħseb li għenithom li sal. Però mbagħad biex titla' minnu l-Amiċer League it's not easy, ġifieri, għax kif rajna l-Zabbar minn xiex kellhom jgħaddu għalkemm naħseb li kellhom partiti li ma kinux daqshekk tajbin imma kien ħaqhom li jitilgħu. U mbagħad kellek bħal imġar, l-linja li ġar kien ġara flej l-aħħar għax għamlu l-istess kellhom staġun tajjeb ħafna u spiċċaw ma telgħux. Kellek il-Kalkara l-istess li investew fih it-tim. Il-prestazzjonijiet kienu tajbin, tiġi l-logħba kaptajt ma' ħaż-Zabbar li huma forsi tarġa' aktar il fuq minnhom u tispiċċa ma titlax. Naħseb naħseb jiena li xorta naħseb li fl-Amiċer League jiena għalkemm jiena favorih, naħseb li jiena li tinqasam. Waqt se jiġri. Eżatt, bil-fors. Kaseb section, kellek is-section fejn kien hemm l-Isla ħaż-Zabbar, Imġar, Kalkara. Huma kellek banka bil-Żebbuċa kellhom timteb li spiċċaw barra. U mbagħad is-section l-oħra orajt telgħu msejda u ħalluqa telgħu imma mbagħad it-timijiet l-oħra li kien hemm kull rispett. Section l-oħra kienet iktar jibsa u naħseb jien fl-opinjoni tiegħi. Mela, ħandur fuq ċomba mbagħad ngħaddi fuq Kopajt. Biex nieħu round minn għandkom dwar fil-każ tiegħek ċomba dwar is-Serje A biex nara l-andament tiegħek u naf li titgħaddi xi avviż biex bil-qalb kollha twaslu inti wkoll. Mela, grazzi Mark, ħanitkellem fuq l-avviż iktar tard, mela, qabel nibda però xtaqt nirrispondi messaġġ interessanti illi intbat fil-sezzjoni tal-kummenti tagħna. Sfortunatament is-suġġett però kont naf li se jiġri reġgħu fuq Sandro Tonali. L-ewwel nett Franza Italja bħal nett inti stess Mark, ir-riżultat huwa ta' 1-1 kif qalilna wkoll Josef. Għal Franza kien hemm Masses ta' Kalulu illi suppost ħajibqa' mal-Milan, għall-Italja kien hemm Masses ta' Tonali illi s'issa huwa plejer tal-Milan. Ġifieri fl-Under 20 f'dil partita kien żewġ assist ta' plejers s'issa li huma tal-Milan. Sada naħseb li ma jibqax imma s'issa huwa plejer tal-Milan. Importanti nsemmuha, ovvjament qed nitkellmu fuq il-Milan. Kien hemm kumment interessanti jekk tista' nkissibu inti Marku tgħid li min kien għax onestament. Brian Vella kien. Brian Vella. Mela, Brian jien għadlek ħanirrispondik fil-live u ħanirrispondik issa. Rigward jekk hux Tonali merċenarju u xi klabb kaċċieħ jew hekk nista' ngħidlek illi s'issa ġifieri sal l-10 ta' flaxija ta' 22 ta' Ġunju nista' ngħidlek illi ma nafx. Dan għaliex ċertu reporters, ċertu ġurnalisti rrapportaw illi kien Tonali illi ftehim ma' Newcastle l-ewwel. ċertu ġurnali oħra rrapportaw illi eżempju Tonali qabel ma telqa' mal-spedizzjoni Taljana ta' taħt 20 sena kien diġà jaf l-offerta ta' Newcastle u dan għallhom jiena jiġri x'jiġri ma rridx iċċaqlaq minn hawn. Dax irrapportaw il-ġurnali mhux jien. U mbagħad kif waslet l-offerta uffiċjali u pretenda lil Milan jgħidu le. Kif ra lil Milan l-offerta bdew jikkunsidrawha dan id-disappunta ruħu u spiċċa ovvjament mbagħad qallhom speċi mela nitlaqgħu. Min għandu raġun ma nafx il-qoddim. Forsi xi ħadd ikollu id-diċenza li jitkellem
kemm min-naħa tad-diriġenza sabiħa ħal għandna flok ngħid kelma oħra bħalis onestament, u kemm min-naħa ta' Sandro li forsi jitkellemu. Li hu żgur li l-bnadar spiċċaw, għax jiena li jekk ħajitlaq tona li l-bnadar spiċċaw. Issa, mela, morru lura għas-suġġett li konna din nitkellmu is-Serie A. Mela, is-Serie A intrebħet minn Napoli b'mod illi żgur tobodhom kemm tobodhom kemm idejquk ma tistax tgħid ma kienx ħaqhom marketing talik. Żgur li tottalija di. Nifhem li jdejquk jiena n-Napoli jdejquni ħafna wara l-Inter li ktar nobot lilhom dejjem għatta u nibqa' ngħidha, però verita. Għamlu minn Settembru sa Marzu daw l-Inter biss rebħulhom. Faqgħu lil kulħadd 5 lil Juventus, 2 bwiet għalkemm ma kienx ħaqhom man, eċetera, ma insomma. Min daħal fiċ-Champions League? Daħlu l-Lazio, naħseb li sorprendentement, għax jien ma konx nagħti flus fuqhom, u bħali nammaġina li ħafna, jiena ngħid il-verità, jiena kieku l-ewwel erba' tiegħi tal-Premier kienu eżatt li qed jien fil-bidu tal-istaġun. Qed għajthom eżatt, Brady jista' jikkonferma għax dak diskors għattulu fis-sajf. Tas-Serie A ma qtajthomx, għax tas-Serie A jiena għadt li l-erba' Champions League huma Milan, Roma, Juventus u Inter. Barra Napoli, barra miċ-Champions League, illum nistħi ngħidha però għetta, ovvjament il-Lazio wkoll. Il-Lazio naħseb li l-iktar tim li kien sorpriża dis-sena mill-ewwel erba'. Sorpriża wkoll kienet il-fatt li krajna l-Atalanta fil-5 post. Fil-verità ġew is-sitta, però xorta daħlu fl-Europa League. Bil-Juventus hemmhekk u le. Ir-Roma jien naħseb li huwa diżappunt kbir li ma daħlux Champions League. Inha li diżappunt kbir. Veru ġew final tal-Europa League u tilfuha kif tilfuha, però xorta nemmen li huwa staġun diżappuntanti. Illi kollok tip bħal m'għandhom ir-Roma li ħadu daw lil Dybala, lil Wijnaldum ma kien ħafna injured, però xorta kien hemm. Għandhom players bħal Smalling, u players oħrajn illi Mourinho qed jerġa' jġibhom nies bħal Matic, illi mal-United kien litteralment l-aħħar sena sentej qiegħed hemm għal numru kif inhu Fred illum biex ngħidu hekk Brady mbagħad jikkonferma hekk irid. Matic ma' Roma raġa kien plejer strumentali tista' tgħid. Jiena nemmen illi mbagħad ovvjament ħadu dak li sejjaħ plejer Belotti, jiena ma nafx kif hawn min għadu jsejjaħlu plejer, imma insomma ħalli dak kien bankina għandhom it-Temi Abraham illi aħna nafuh sew sfortunatament. Jiena li kien għandhom il-Mourinho stess, jiena li kien staġun fallimentari għal Roma. Minnaħa ta' timijiet li waqgħu, nista' ngħid ukoll hemm tim ieħor illi ddellu din ftit il-Fiorentina. Jiena Fiorentina huwa tim li joġobni ħafna, Fiorentina l-istess bħal Milan, mal-kbar ma labux waħda ħażina. Waħda ma labux ħażina. Anke l-final tal-Koppa Italja ma kellhomx jitilfuha. Issakkaw supporters tal-Inter jgħidu l-kontra dik affarijiet tagħhom, però l-verità hija li l-Fiorentina labu daqshekk mhux iktar mill-Inter. Fil-kampjonat lilna rebħulna li l-Inter kien ħaqhom jirpulhom, anke jekk fl-ewwel round niftakru lil gow ta' Mkhitaryan jew kif jgħidha l-editur Mkhitaryan. ċajta zaħira bħi għedak ma naqbaċ waħda miħom ma kuxin. Nemmen illi fil-verita kelli ġi mħassar, ma insomma, mux għannu kos polemika, disappuntawn. Pero l-ikbar disappunt ta' sena kien Sampdoria. Minar dubju ħadd ma basa li Sampdoria ħajaqaw. U ħajaqaw b'dak il-mod li għamlu letteralment kampjonat għatt ma kienem raċ ta' tagħmel daw salvaw. Għatt. Allora ovvjament kien l-ikbar disappunt tas-sena it-tim ta' Sampdoria. Mill-banda l-oħra Cremonese, għalkemm aħna ma rbaħnilhomx logħba, però kisu kulħadd kien f'moħħhom illi ma jsalvawx ħadd peċi li ma salvawx l-Spezja, forsi fl-aħħar sena d-dieħla ma jkollniex telfa' magħhom wara 3 snin infila, jiddispeċini li salvaw ħallas Verona li għalkemm dal-aħħar rbaħnilhom dejjem però b'rivalità qawwija ovvjament li ġej minn dawk iż-żewġ kampjonati tal-1973 u l-1990. Bażikament taqqat kollox il-kampjonat kollu, Osimhen bħala top scorer naqbel magħha 100%, però hekk nixtieq nitfa' botta żgħira. Bleġġa żgħira li ma nistax ma nitfax. Kvaratskhelia ħada l-aqwa plejer tas-Serie A. Ħafna ħajdu mela min tidu joħodha. Hekk naraw l-istatistika ta' Kvaratskhelia. Sa Marzu kien l-aħjar assist fil-kampjonat. Kien aħjar mill-Leao, eċċetera. Fl-aħħar tal-kampjonat, Leao qabżu f'total ta' 5 goals. F'total ta' 3 assists. Mela l-aqwa plejer tas-Serie A kellu l-aqwa assist u laqqas aqwa goals. Irrid nitfaħħam biex inkun fajta. Li Osimhen joħodha l-aqwa plejer tas-Serie A kont imbaxxi rasi u ngħid proset.
Li Osimhen ħada l-aqwa striker ta' serja, iva, naqbel 100%. Però li joħodha Kvaratskhelia l-aqwa plejer ta' serja ta' kollu xi man Napoli, dibħal baħna nagħta b'rispett kollu. Meta ħada Messi il-ballun ta' deb l-2010, ta' kollox il-Barcellona kienu għadu xħadu kampjonat. Mentri 100% li dik is-sena kien joħodha Sneijder. Final mal-Olanda, rebaħ Champions League, rebaħ tripleta mal-Inter, kien joħodha 100% jew Milito. Ma kienx joħodha Milito biss għax tal-final tal-World Cup Sneijder mal-Olanda, jew Sneijder insomma. Però ħada Messi, ma insomma, dik tfajta biex ngħid fajta, u ħana laqgħu fejn jidħol il-kampjonat minn naħa tiegħi. Ma nafx hekk hemm xi domandi Mark, għax fil-każ ngħaddi ovvjament għal dak l-avveniment. Niet tista' tgħaddi għal dak l-avviż. Mela ħanaddi għal dan l-avviż u daħal kull l-aħħar interventi għal sena 2022-23 sakemm ovvjament ma jinqalax xi video speċjali ieħor bħalma kelli ħafna dan ix-xahar. Nixtieq speċjalment għal Milanisti, forsi anke ħadd ieħor però l-iktar għal Milanisti. Nhar l-erba' li ġej 28 ta' Ġunju se jkollna il-ġurnalist b'saħħtu ħafna Milanist Malta, Luca Serafini, li huwa bniedem li għandu ħaġa li naħseb li huwa l-uniku ġurnalist li jaħdem għal Milan jew li jaħdem viċin l-ambjent tal-Milan li ma joqgħodx jaħseb għax jgħidha. Kollox jgħid. Ġvida jekk jgħid il-Milan żbalja mhux se jqgħod jgħidha. Fil-fatt ma Berlusconi qatt ma ħadem. Għax huwa bniedem li mhux ma jilaqx bħalma jagħmlu ċertu nies, ma diġà fejn semmi ismijiet. Għal min jixtieq jiġi din l-attività se ssir nhar l-erba' ġewwa l-Kunsill Lokali tal-Ħamru fil-pjazza, ħajkun hemm barbecue buffet għal prezz ta' 20 euro min irid jiġi, ovvjament organizzata mill-Milan Club Malta, se jkun hemm ukoll Luca Serafini se jippreżenta l-ktieb tiegħu l-Cuore di un Uomo illi se jkun qed jiġi ippubblikat dalwaqt ovvjament ġej Malta biex ikun jista' jagħmel promozzjoni għal dan il-ktieb. Barra minn hekk nistgħu anke nieħdu ritratt mal-istess Luca Serafini u se jkun hemm isuq xams irruħ s'issa jalla nkunu iżjed nies xaġa bħal sabiħa li jkun hemm ħafna l-prezz mhux daqshekk għoli huwa barbecue buffet kulħadd toħob jiekol kulħadd il-buffet l-ewwel wieħed jien ovvjament jiena ma nistax ma mmux ħaġa tal-ikel u ġej Luca Serafini Malta. Barra minn hekk nixtieq nafża wkoll is-segwaċi tiegħi tal-YouTube channel Milanista Maltese illi dakinhar se nagħmel żewġ affarijiet, se nagħmel video ma' Luca Serafini l-ewwel darba li se jkolli persuna sekk b'prominenza fuq l-istazzjon tiegħi nirringrazzja lil Daniel Buġeja l-President tal-Milan Club Malta li jgħinna ħafna fuq din il-biċċa u nirringrazzja wkoll l-istess Daniel talli u stess ħareġ li bidea li jiena aċċettajt għal ħabta tad-9:15 ta' filgħaxija se nkun qed nagħmel live minn hemmhekk fejn ħanibda nieħu anki informazzjoni u domandi lis-supporters Milanisti u lill-istess Luca Serafini dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-Milan ovvjament dwar il-każ ta' Tonali u affarijiet oħra. Skużawni ħadtilkom ħafna ħin, però xtaqt li nitkellem fuq din il-ħaġa biex min jixtieq u min juhu pjaċi nkunu qegħdin ngħidu l-ewwel nett qegħdin ngħinu l-klabb tal-Milan li ġab lil Luca Serafini Malta u ngħinuhom biex is-sena dieħla jġibu xi ħadd forsi anke iktar b'saħħtu minn Luca Serafini. Luca Serafini huwa b'saħħtu minnu sawa, ma forsi s-sena dieħla jnaf irnexxinna nġibu xi ħadd aħjar. Anke forsi jien naf xi ħadd mill-plejers x'kif għax jibsa l-Milan jibsin ħafna ma forsi min jaf xi darba tiġri. Ħana l-hawnhekk li kelli ngħid qedtu. Nirringrazzjak ċombat mhux biss tal-istaġun kollu. Grazzi lilkom. Għidna xulxejn, looking forward għas-sena d-dieħla mbagħad. Grazzi lilkom jiena bħalma tafu l-affarijiet għamilthom minn qalbi, ħadd pjaċir ħafna anke meta stajt nidħol live illi nkun nista' nisma' u nara il-kummenti tal-segwaċi tagħna tal-Kamra Sportiva, anke ovvjament meta kien hemm momenti fej kienu jiġru daqsxejn saqajm ovvjament huwa x-xogħol tal-YouTuber illi jaqla daqsxejn fuq wiċċu meta t-tim ikun ħażin. Barra minn hekk nixtieq ukoll nirringrazzja lilek Mark, l-Antonello, il-Chris, lil-Jude li llum mhux qiegħed magħna u anke lil Brady illi llum u fil-kumplament tas-sena tajtu kontribut tagħkom bħalma mitin bil-videos dwar it-timijiet tagħkom. Ħanħallikom għalissa, grazzi wkoll ħafna lis-segwaċi kollha, anke nies li kelmuni b'mod personali sija fuq il-medja soċjali u anki waqfuni fit-toroq, grazzi immens apprezzajt. Niltaqgħu s-sena d-dieħla, ovvjament qabel nagħlaq ma stax ma ngħidix dejjem forza Milan. Ciao l-aħwa, lejl it-tajjeb. Kopajt, jiena ħammorru għar-reklami, wara r-reklami Kopajt, ħanibda bik biex nieħu ftit anke l-idea tiegħek imbagħad dwar il-Premier.
it-tieni waqfa tar-reklami. Waslet il-logħba tant mistennija mid-dilettanti tal-Formula 1, il-logħba F123 li tistgħu ssibu mingħand Game Breaker fuq PlayStation 4, PlayStation 5 jew Xbox. Il-logħba tinkludi wkoll it-trakka l-ġdida ta' Las Vegas li fiha u fit-trakek l-oħra kollha tal-Kampjonat Dinji tal-Formula 1 ta' dan l-istaġun intom se tkunu tistgħu tisfidaw liċ-Champion tad-Dinja Max Verstappen, lill-Aston Martin ta' Fernando Alonso u l-isfijiet l-oħra kollha li qed isuqu fil-kampjonat ta' din is-sena. Fottom Sir Lewis Hamilton, Charles Leclerc u Lando Norris. Għalhekk, kunu ċerti li tirrikorru fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa Birkirkara biex tibbukkjaw il-kopja tal-logħba F123 għal din is-sena u niggarantilkom jien li mhux se toħorġu ddiżappuntati mis-servizz modi kif ukoll il-kwalità tal-logħba li din is-sena hemm tistenna lid-dilettanti kollha tal-Formula 1. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Għal-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Merħba l-ura minn ġdid għat-tielet u l-aħħar parti tal-programm Verdet Finali. Aġġornament żgħir ftit tal-minuti ilu jew sekondi ilu għadhom kif jiskurjaw Franza Under 21, jiġifieri Franza 2, Italja 1. Kopajt Chris, kemm tgħid għandek dwar l-andament tal-Premier u forsi jekk tiġ ukoll iżid xi ħaġa rigward ir-rebbieħa ta' tliet kompetizzjonijiet Ewropej biex finalment mbagħad nagħlaq l-interventi jekk hemm, mbagħad finalment l-istess kummenti ta' Brady u l-aħħar kelma mbagħad hemm aħbar li rrid ngħid dajjen u l-aħħar kelma nagħlqu jiena u l-editur. Mela, rigward il-Premier League, rajna l-ewwel erba' timijiet kien ħaqhom jiġu l-ewwel erba', ħaġa li bdejt nara ġejja l-klassifika minn nofs l-istaġun, il-Liverpool ma tawx il-massimu tagħhom biex jisibu ruħhom fir-raba' post, għalkemm baqgħu jiġġieldu forsi sal-aħħar żewġ logħbiet tal-istaġun, meritament rebħu l-lig is-City. L-City dis-sena kienu b'saħħithom immens fejn rebħu it-treble li qabel kienu jgħidu bih tant il-United li huma biss rebħuh,
imma s-City bil-flus tista' tagħmel li trid u about time li rebħu Champions League bil-flus li nefqu, rebħu Champions League, rebħu l-FA Cup u rebħu League. Tim ovvjament b'saħħtu jgħidu li Pep Guardiola huwa l-aqwa manager li qatraw fil-Premier League, jien ma naqbilx magħha, kien hemm managers aħjar, kien hemm Sir Alex Ferguson, Jurgen Klopp binqas flus rebaħ il-Champions League qablu, imma il-mertu li kien l-aqwa tim ma tistax neħħihulhom. L-Arsenal forsi ġew it-tieni għax timiet oħra ma kinux qegħdin hemm fl-aqwa tagħhom jiġġieldu għal-League. Pero wara ħafna żmien irnexxielhom jikkwalifikaw għal Champions League. Il-United forsi hekk bdew ħażin Erik ten Hag iddixxiplinhom aħjar u irnexxielhom jakkwistaw it-tielet post u meritament ħaqhom jieħdu dak il-post, jiġifieri kienu tim li forsi fil-bidu bdew naqab diffikultà, però fejn kellhom jirbħu ċertu logħbiet rebħuhom forsi nuqqas kienu kellhom xi nuqqas ċertu dipartimenti l-ewwel staġun ta' Ten Hag u l-ewwel staġun ta' Ten Hag rebħu tazza. Jiġifieri awguri lis supporters tal-United li dejn l-staġuni passati għamlu pass aħjar. Proset li Newcastle li kien ilhom ma jidħlu għat-tazza Ewropea, Newcastle ikkwalifikaw għal-raba post, konna bit-tama li forsi fl-aħħar ftit logħbiet jitilfu xi punti l-United u Newcastle biex forsi il-Liverpool jidħlu għal-raba post, però il-Liverpool ħajkun dak it-tim li hekk forsi s-supporters weġġaw għax ma ħadux xi tazza l-Liverpool jew fuq l-iktar ħaġa li weġġathom li ma kwalifikawx għax-Champions League. Il-Champions League hija li hija t-tazza tal-Liverpool, it-tazza li tim il-Premier League huwa Liverpool li jippreżenta, però ħanerġgħu immorru lura fi żmien ta' 2003-2004 fejn konna ngħaddu għall-Koppa UEFA u staddejna l-Europa League u forsi jagħmlu l-aħjar li jieħdu xi ħaġa minnha. Timiet li impressjonaw naħseb kienu il-Brighton, għandhom recruitment ta' vera, għandhom players bħal Enciso fejn xawħa 3 miljuni biss, McAllister kienu xawħa ftit ukoll, Caicedo wkoll u dawn ukoll players li semmew NBA għal miljoni kbar. McAllister huwa player wieħed fosthom. Ħadu l-daħud il-Borussia Dortmund għal free transfer, ħadu il-James Milner u nemmen li l-Brighton ħajkunu reġidin hemm l-istaġun li jmiss. Tim ieħor li ħajkun qed jużem fil-Europa League u tim ieħor li nemmen ħajjagħmel mill-aħjar coach ta' vera il-futur tal-futbol De Zerbi. Timijiet li dispjaċini għalihom huma Southampton magħrufa bħala it-tieni akademja tal-Liverpool, players xrajna minn għandhom ħafna u sfortunatament ma irnexxilhomx isalvaw l-aħħar tim li Southampton ħbata ma' ħafna timijiet. Tim ieħor ukoll li forsi għamel żmien kien ikun ta' teddida għal timijiet oħra huma Leicester City li wkoll waqgħu. Jiena fuq it-tliet tazzi Ewropej jienu kollha bil-possibilità li jmorru ġewwa l-Italja, però it-tazza tas Sevilla, it-tazza tal-Ewropa League huwa Sevilla, il-mument li konna ndunajna li Sevilla jieħdu dit-tazza meta għalaw lil Manchester United, il-West Ham kien ħaqhom ukoll jieħdu l-Conference League kontra l-Fiorentina, għamlu ħaġa tajba l-West Ham li baqgħu jemnu f'David Moyes u happy ħafna liħ li rebaħ tazza Ewropea. David Moyes huwa raġel simpatiku ħafna u għandu tim b'saħħtu fil-West Ham għalkemm qed jissemmilhom li ħajtlaqlhom l-aqwa plejer Declan Rice. U kif ukoll mhux qed nikkummenta fuq iċ-Champions League kollha rajtuha kienet finali li ż-żewġ timijiet labu tajjeb, però is-City kienu l-hom jaħdmu għal din it-tazza snin twal u fl-aħħar mill-aħħar waslet għandhom ma ddispjaċinix għalihom xtaqthom jiġifieri kemm l-Inter u kemm is-City jerbaħa min kien jerbaħa ma kienx tagħmel li differenza, it-tnejn kien ħaqhom li jkunu hemm fil-finali. Jien xtaqt ngħaddi messaġġ żgħir ukoll hemm għall-membri tal-Kopajt Crypt li qegħdin fil-paġna tiegħi, għalkemm mhux ħajkonna l-option naraw fix-xahar li ġej sakemm jibda l-Premier League ħankunu qed nagħmlu kompetizzjoni fej ex-player tal-Liverpool għandna iktar dettalji quddiem fil-paġna ħajjibatilna xi ħaġa firmata tiegħu ħanagħmlu kompetizzjoni fuq din il-ħaġa kif ukoll jafada filgħodu ħajkollna opportunità li l-admins tal-Kopajt Crypt ħanintaqgħu ma'
persuna li kien assistant coach tal-Liverpool fi żmien Houllier, forsi jkollna opportunità li nagħmlu interview miegħu kif ukoll ħajkollna intervist oħra fil-ġranet li ġejjin ma' żewġ membri, ma' żewġ supporters tal-Liverpool li jagħmlu ħafna ġid lis-supporters tal-Liverpool ġewwa Malta, però nagħti aktar informazzjoni aktar tard fil-paġna tal-Kopajt Crypto. Ġifieri minnu iżomm mal-Liverpool inħeġġu jingħaqad f'dil-paġna fejn ħajkollna ħafna attività. Kif ukoll ħajkollna rokna oħra fil-paġna fejn ħajkun hemm ħanamlu promotion ta' ċertu affarijiet fejn da fl-aħħar li ħajjingħata għal ġid ta' ħaddieħor. Nirringrazzja lil Antonello l-editur kif ukoll lil Mark l-ċomba u l-ġud mhux qiegħed magħna. Grazzi tanti Valenti. Għal dan l-istaġun li kellna fejn kummentajna wara kull logħba, forsi jiena kelli staġun fejn ħriġt ħafna disappuntanti waċċa logħob. Nagħmlu kumpanija flimkien. Ngħid li l-aqwa programm li qatt kien hemm u l-aktar li kellu segwaċi naħseb ma nafx jew mill-aktar programm li kellu segwaċi tas-seba' b'xejn Antonello. Waħd pjaċir nagħmlu dakinhar ukoll. Nispera li kolli l-ħin u lest li nikkommetti ruħi mat-tim ta' Antonello għall-istaġun li ġejja fl-aħħar mill-aħħar jien huwa żvok tiegħi nitkellem anke wara li nitilfu mhux nitkellem anke forsi wara mumenti disappuntanti, però dan il-grupp tal-Kamra Sportiva li ħoloqlu momenti sbieħ u ħbiberi ġodda wkoll. Grazzi ħafna l-segwaċi tal-Kamra Sportiva u kif dejjem ngħid is-segwaċi wkoll għaw l-supporters tal-Liverpool u Liverpool. Grazzi. Brady, ma nafx tgħid kelmtejn inti qabel nagħmlu l-konklużjoni jiena u Antonello kemm ġifieri fuq il-Premier Ingliż u anke rigward ir-rebbieħa ta' tazzi Ewropej. Mela ħanibda fuq looking forward ħafna li jerġa' jibda il-Premier Ingliż. Ġimgħa l-oħra telgħu il-Polot u naħseb jiena minn kif qed naraw kif qed jiżvolġu l-aħbarijiet anke fuq is-suq ta' trasferimenti ġej kampjonat ieħor ġifieri ħanaraw momenti drama, insomma, nispera li però naħseb li naraw tim ġdid għax issejlhom 3 snin fil-Liverpool li is-City forsi naraw tim ieħor basta mhux il-Liverpool u s-City li jirbħu l-kampjonat u naraw ovvjament li t-tim tal-United ikomplu jibnu fejn ħallew dan l-istaġun. Fuq il-kampjonat fuq il-kampjonat Taljan hija ħasra li issa kif tkellem fil-bidu inti Mark li qatat issa apparentament dil-kawża li l-Juventus ma sabuha. Għada ma nqatitx il-prosekutur qed jissuġġerixxi. Issa la semmejt il-Juventus u dil-biċċa xogħol. Ma nafx smajtux kemm minnhom il-mobile tiegħi beda idoq niskuża ruħi pubblikament. Smajtu. U raġuni kienet waħda li poppjali messaġġ illi il-lejla fil-lista tal-UEFA il-Juventus mhumiex feature dal-Conference League. Il-ċeferin ħanejdlu grazzi. Grazzi. Serraħtinna l-istonku għax bis-sospensjoni li ħatatina ħan ikkonċentraw fuq il-lig. Grazzi. Jalla tħallina subġudice. Kien hemm forsi ta' mażera li naraw Malta l-Juventus jekk dejjem f'nawguraw għamlu sira balzan jew ħan nitkellem naqra fuq kif semmejt fuq tamqa u fuq il-Maltin li ħajkompetu fl-Ewropa. Ħan nitkellem fuq Ħamrun għax naħseb li ġieta ħafna diffiċli għax huma lej it-target tagħhom inti jekk taqbess round ta' Champions League preliminari inti mbagħad jekk tinqala mhux tmur conference tmur fit-tielet round Europa League u mbagħad jekk tinqala mill-Europa League tmur fil-raba round tal-Conference. Issa apparentament Ħamrun irridu jilagħbu ma' Maccabi Haifa ġifieri huma avversarji u għandna anke t-tradizzjoni tagħhom u anke s-saħħa li għandhom bħala tim. U jekk inqalgħu Ħamrun dawn imorru dritt fil-conference jekk sejjer iridu jilagħbu ma' Astana tal-Kazakhstan. Daw sa ftit staġun ilu rebħu wara jtgħid lill-United labu bit-tfal, rebħu lill-United kienu 2-1 Astana kif ukoll anke rajthom fl-azzjoni meta l-Belt rebħu l-aħħar lig wara li rebħu l-aħħar lig u kien hemm id-differenza ġifieri bħala livell. Ġifieri naħseb jiena
jekk ħamrom is-sena u s-sajf li għadda kienu verament viċini jitlu conference qed naħseb għavolja d-darba għandhom isib posti triq daqs kemm xeħfef, naħseb qed tkun iktar ibsa għandi fili. Għax dak kif qed ngħidu kaptajt l-ewwel Maccabi Haifa tilqa' naħseb il-Astana, ġifieri naħseb li huma opposition ibsa wkoll, naħseb li ma nafx, però naħseb qed tkun ibsa ħafna għat-timiet Maltin biex jirrepetu dak is-suċċess li ġara s-sajf li għadda, anke bil-Kirkara għandhom oppożizzjoni kemm xejn jibsa u Gżira jidher li naqsu mis-saħħa li kellhom u ħatkun ibsa wkoll u naħseb li anke l-opposition opponents ta' Balzan dawk jidher li kienu ġa labu magħhom u tilfu fil-passat. Jekk tikkoraġuni fuq naħal ta' Balzan. L-Balzan labu magħhom kienu. L-aħħar darba li l-Balzan labu fl-Ewropa kien kontra tat-tim li telgħu miegħu. Kontra appuntu. Mela, kemm ngħid aġġornamenti ieħor żgħir. Illi issa f'daqqa waħda l-UEFA qed tikkoreġi naqra lilha nnifisha xebet ta' qaċċajt illi f'daqqa waħda daħlet lil Juventus fil-lista. Ftakar fejna ma jalla tinsina ħalli Insomma, ħalli nalaq daqsxejn. Proset tas-sena kollha kien hemm ħafna mhux ħafna programmi kollha kienu b'xi mod jew ieħor interessanti anke jekk mhux dawk li kienu relatati mal-futbol anke f'dawk fejn tidħol l-F1. Nispera li għax dan wara kollox joħodlok il-ħin xogħol volontarju, ġifieri jalla l-istaġun li ġej komplu fejn ħallejtu jekk forsi mhux bl-istess skema għamlu xejn xi ħaġa differenti. L-aħjar mod, żgur. U għall-aħjar importanti. Fejn nista' da parti tiegħi ħanagħmel l-aħjar, ġifieri kif għamil da season, naf li mhux ġej season faċli, ma kif fil-Blazzi u fil-Malti hemm dejjem wara t-tim. Tgħid xi ħaġa kopajt. Issa granted ma tixtieqx lil-Liverpool u l-Premier League. Issa mhux però nidħlu biċ-ċans aħna u terġgħu tibdew tilbsu flok tas-City intom is-supporters tal-United. Ifhem, bħal meta stemp erba' supporters tal-Liverpool fit-3 ta' Ġunju li għadha ġifieri riċentament qed ngħidu. Viċeversa tiġi l-aħbari. Kelkom it-3 ta' Ġunju. 3 ta' Ġunju l-final tal-FA Cup u li tifna mas-City. Le konti ġod fejklu t-television dakinhar kien hemm erba' innings huma insomma. Anke fuq tas-City għax dew jgħidu għax iktar importanti li jkollok 6 Champions Leagues milli tilbaħ it-treble għax kien hemm minn daw wara hekk. Ma nafx inti l-opinjoni tiegħek. City kien ħaqhom daqshekk ħaduha. Mela. Ifhem is-6 Champions League jibqgħu tajbin hu. Għax il-ħinet jafa skużawni diskussjoni interessanti s-simax nistgħu nagħmlu lej kollu għaddej. U l-editur tandu l-birthday jkun qed imur jiċċelebra. L-editur li nixtieq nawguralu bil-qudiem għal snin u l-ġimgħa d-dieħla la sa kixfu Brady. Awguri minn qalbi. Waqt li dak is-sabaħ l-wieħed ikun ma' Serafini għax m'għadux magħna u l-editur ikun qed jiċċelebra mod ieħor. Serafini ikun qed jiffirma l-autographs. U niskużaw ruħna l-ġomba ma tistax jagħmilha sal-aħħar. Ifhem Brady naħseb illi la daffistuni fil-kredu l net insellmilkom u ringrazzjakom lil-lejla ingħaqadtu magħna proset lil Mark ta' diskussjoni naħseb illi issa wara l-lejla fimni ħaqna neħtġu ma' breakux. Brady ilna dejjin prattikament non-stop. 10 xhur mill-inqas. Nawissu. Lulju għax il-preparamenti jibdew mill-Lulju. Biss jekk tippermettilli ma naqra l-kelma jiena naħseb li din is-sena kienet sena sodisfaċenti ħafna. Meta tqis li għamilna bej wieħed u ieħor qed ngħid 80 program ta' Mixzone, 38 ta' botta u risposta, plus il-programmi tal-Formula 1, tat-tazza tad-dinja minna mal-150 programm ma kienieċ ċajta, biss l-objattiv li kellna dal-istaġun li nilħu l-5000 segwaċi mhux tal-li nħaqnieh tal-li qbisnieh sew, illa li bħalissa qegħdin madwar 5400 u ta' dan nixtieq nirringrazzja l-ewwel qabel kollox
lilkom illi ta' kuljum issegwu il-paġni tagħna sew fuq Facebook u sew fuq YouTube. Grazzi wkoll sew lill-bord editorjali Mark Schembri, James Said, Wayne McAuliffe, Daisy Tabone, kif ukoll il-YouTubers. Kopajt Chris, Ċomba, Endurżar, Ġud Kawki, illi paċenzja ta' kuljum inkollu ntambar b'xi xogħol joħroġ fil-ħin. Grazzi wkoll nies bħal Brady li minn wara l-punti dejjem sibnihom ta' support għal din il-paġna. U pariri, Ovvjament naħseb illi kif aċċennajna kien staġun suċċess biss mhux se nifqu għawil għaliex mill-ewwel ġimgħa tal-Lulju ħanibdew nippreparaw, nibdew naħdmu, nibdew nibbildjaw l-istaġun li ġej. Se jkollna xi YouTubers ġodda wkoll nista' nikkonfermalkom illi għalaqna għal YouTuber ta' Roma kif ukoll ser ikollna żgur YouTubers min-naħa ta' Arsenal għadin trattattiva mal-Arsenal Supporters Club qed nistennu wkoll risposta mingħand il-YouTubers ta' Chelsea minn Chelsea forsi mhux YouTubers min-naħa ta' Chelsea wkoll grazzi għat-Chelsea Supporters Club il-YouTubers tas-sena l-oħra nistgħu ngħidulu hekk huma kważi kollha konfermati qed nistennew u nisperaw li jkollna risposta pożittiva min-naħa ta' Ġud Kawki wkoll imma jekk le serħu raskom li mill-ewwel se noħorġu l-vacancy li nemmen li ħadd intela malajr fejn jitlu YouTubers ta' Manchester United. Imma fuq hekk ukoll segwu il-paġni tagħna li żied informazzjoni, ovvjament apparti il-programmi dejjem kontenut tiela, futbol, Formula Wieħed, futbol lokali, futbol internazzjonali, darts, muturi, jiġifieri x-xogħol fuq il-kamra sportiva baqa' għaddej u jibqa' għaddej u ta' dan nirringrazzja sew lill-bord editorjali kif qed mill-ġdid sew lill-YouTubers u kif ukoll lilkom illi segwejtuna tista' tgħid ta' kuljum. jiena kull ma nżid ftit kliem nirringrazzjak tal-fiduċja tiegħek fija. Ma kien staġun faċli għalija, la fit-tim li nsegwi Malta għal-ħibs, laqas fit-tim li nsegwi internazzjonalment il-Juve. Ma parti mill-logħba. Kulħadd huwa importanti, mhux biss jien bħal-editor tal-partna ma Ekku, kulħadd l-organigramma kollha. kulħadd jagħti sehmu. Il-kelma zatta. Mhux qed nistenna xi staġun eżaltanti li ġej, imma dejjem kif dejjem ngħid finu alla fina. Għal dan l-istaġun. Inti ddażappuntat bil-Juventus jien bil-McLaren imbagħad biex inkunu qed kollox. Għal dan l-istaġun intemmu għaw u b'ottimizmu ħassol dak li jibda. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom u l-kumplament tas-serata tajba lilkom. U saħħiet ħbieb. Infakrukom qabel ma nagħlqu illi dan il-programm minn ftit ieħor ser ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant idħlu hemmhekk ukoll għaksu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenuti li noħorġu matul noħorġu ħin għall-ieħor. Grazzi ħafna.